L-ispekulazzjoni ta' elezzjoni ġenerali bikrija qed tiżdied. F'analiżi mwettqa mill-online editor tal-gazzetta The Malt Independent on Sunday Albert Galdes spjega li minkejja li l-elezzjoni għandha ssir sa Marzu 2027, is-sinjali kollha qed jindikaw li l-Prim Ministru Robert Abela se jkun qiegħed isejjaħha qabel żmienha. L-editur sostna li hemm 4 fatturi maġġuri ta' x'jistgħu jwasslu sabiex il-mexxej Laburista jsejjaħ għall-vot tal-poplu qabel. L-ewwel punt hija l-inflazzjoni fost oħrajn kawża tal-instabilità fir-reġjun tal-Golf u l-inċertezza dwar kemm se jkompli jerfa' rasu l-għolli tal-ħajja. Dan fil-waqt li l-editur enfasizza l-fatt li l-Partit Nazzjonalista qiegħed iżid sow fil-ħidma u l-momentum tiegħu. Intqal kif l-aħħar xhur ċertament li l-Partit Laburista qed jara li l-Partit Nazzjonalista qed iżid kemm fis-sosten kif ukoll fil-ħidma ta' diversi nies li qed jisimgħu il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borch. Intqal kif Alex Borch jirnexxielu jaqqat il-Partit Nazzjonalista f'qasir żmien u kif qed jirnexxielu wkoll jikseb is-sosten taż-żgħażagħ permezz ta' proposti sodi u ta' min jixtar fuqhom. Fattur ieħor illi tkellem fuq l-editur huma l-każijiet pendenti fil-qorti, fost oħrajn il-każ tal-Vitals. Bl-aħħar fattur ċertament ikun li din hija amministrazzjoni fil-gvern li wara 3 rebħiet elettorali qiegħda tejja. Dan hekk kif il-poplu mhux qed iħoss il-feel good factor ekonomiku e kif jinsabu ferm inkwetati bl-għolli tal-ħajja, il-prezzijiet eżaġerati tal-proprjetà, iż-żieda fil-popolazzjoni u l-iżvilupp qawwi. E kif il-poplu qed iħoss li dawn l-isfidi huma direttament konsegwenza tal-filosofija politika li applika propju gvern immexxi mill-Partit Laburista. Allastant l-editur saħaq li dawn l-4 raġunijiet jafu jkunu fattur għaliex Robert Abela jiddeċiedi fil-ġimgħat li ġejjin illi jħabbar elezzjoni ġenerali bikrija.